F'attività politika fil-Gargur li fiha tkellmu l-iżjed kandidati prominenti mill-Blue Heroes tal-Partit Nazzjonalista reġa' spikka diskors diviżiv u negattiv kontra l-Partit Laburista u niesu, ma' kandidati bħal Jason Azzopardi u Ivan Bartolo inaqgħu ukoll il-Kap Nazzjonalista f'diskors ankrat fil-politika tal-aħna u huma. Araw daw in-nies kif m'għandhomx idea jmexxu. Il-Labor għal-gideb juhu l-ewwel. Inkredibbli tkun il-Labor. Kulħadd jaf xi sarra fil-Partit Laburista. Beppe Fenek Adami ukoll irriafferma li l-għadu tiegħu huwa l-Partit Laburista. Niġu għaddiemkom hawnhekk bħala kandidat li għandi avversarju politiku wieħed li huwa l-Partit Laburista. Jiena niġi hawn bħala politiku li għandi mħabba waħda li huwa l-Partit Nazzjonalista. Fenek Adami ħal okkażjoni li jfakkar li huwa fdat minn Bernard Grech. Jiena Bernard Grech fdani bir-responsabilità biex inkun il-kellim għall-pulizija, għas-soldati, għal dawk fil-protezzjoni ċivili, għal dawk li jaħdmu fil-ħabs. Kandidat ieħor spiċċa jgħid li Gvern Laburista farrak is-sistema tas-saħħa. Dan wara li fi żmien ta' pandemija is-sistema tas-saħħa Maltija ġiet meqjusa bħala waħda ta' eżempju għal pajjiżi oħra. Jekk tippremjawx li Gvern Soċjalista talli kisser l-edukazzjoni, talli s-saħħa ma mexxiex il-qudiem. Tul l-attività politika bosta kandidati wkoll ħassew il-bżonn li jtennu għal darba darbtejn kemm il-Partit Nazzjonalista għandu nies bravi. Kollha nies bravi. Afdawna x'kapaċi, għandna kap ta' partit li huwa bravu u kapaċi ħafna. Il-kandidata tal-Partit Nazzjonalista Yves Borg Bonello ukoll stqarret li pajjiżna jixraqlu lil Bernard Grech Prim Ministru ta' Gvern Nazzjonalista. Pajjiżna jixraqlu Gvern Nazzjonalist. Pajjiżna jixraqlu lil Bernard Grech bħala l-Prim Ministru tagħna. Eżatt wara qaltilna li din ix-xewqa tagħha hija sabiex tkun tista' tkompli tkabbar is-CV tagħha b'rebħ tal-Partit Nazzjonalista. Nispera li s-CV tiegħi tkompli tikber ma' reħbiet tal-Partit Nazzjonalista. Id-diskors b'ton arroganti baqa' għaddej. Drittijiet li l-Partit Laburista qas biss jifmu. Ma setax jonqos li l-Partit Nazzjonalista ikompli tenni dwar il-passat. Fis-87 Partit Nazzjonalista il-futur reġa' beda. Ekka minna meta kollna fil-gvern. Omna għall-okkażjoni, il-poplu Malti kollu għam għall-okkażjoni għax kien hemm pari dejn sodi fit-tmun. Kandidat ieħor nazzjonalista faħħar ukoll lil Lawrence Gonzi li kien ħalla pajjiż fi proċedura ta' deficit eċċessiv. Lawrence Gonzi li minkejja id-diffikultajiet kollha ekonomiċi li kellna fl-2009 irnexxielu biex minn quddiem daħħalna fil-port ngħidu l-inqas pajjiż li kellu daqiet ekonomiċi u pajna d-dejn il-qudiem.